Tul l-aħħar 5 snin, in-numru ta' persuni li huma sidien ta' darhom żdiedu b'aktar minn 12,000. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi li 78% tal-familji Maltin huma sidien ta' darhom, 76% qatt ma kellhom pis ta' dejn fuq rashom jew irnexxielhom iħallsu għal kollox is-self li jagħmlu biex traw id-dar tagħhom. Minkejja żieda fil-popolazzjoni u kontra l-perċezzjoni ta' bosta, in-numru ta' persuni li qed jikru baqa' simili għall-2013. Sinifikanti wkoll kif niżel il-livell tal-pis tal-ispejjeż fid-dar meta mqabbel mad-dħul tal-familji. Minn persentaġġ medju ta' ftit aktar minn 7% tul l-aħħar sentejn ta' Gvern Nazzjonalista, din iċ-ċifra nnaqset bin-nofs għal 3.6% tul is-sena l-oħra li huwa l-inqas livell li qatt tkejjel fl-istorja ta' pajjiżna. Il-persentaġġ ta' nies li jgħixu fi djar żgħar għad-daqs tal-familja jinsab ukoll fl-inqas livell li qatt ġie reġistrat u juri tnaqqis ta' kważi 39% meta mqabbel ma' 8 snin ilu. Fil-fatt kienu 11,000 persuna minn popolazzjoni ta' aktar minn 430,000 li jgħixu f'din is-sitwazzjoni. Iċ-ċifri juru wkoll li 2300 biss kienu qed jiffaċċjaw sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa. Tul l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista kienu 40,000 ruħ li jgħixu f'din is-sitwazzjoni. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali qal li l-Gvern se jibqa' impenjat li jgħin lill-familji fil-bżonn, speċjalment lil dawk li għandhom problemi ta' housing. Qal li fil-budget il-Gvern se jħabbar pakkett ta' miżuri oħrajn biex jassistu lill-familji, l-aktar dawk li sa issa mhumiex sidien ta' djarhom.